Ir-rewwix ta' tal-aħħarin fiċ-ċentru ta' ħalfar kiex fed biss parti żgħira minn problema akbar u mifruxa li qed taħkem liċ-ċentri tad-detenzjoni madwar Malta. Sitwazzjoni li qed qajjem tħassib mhux biss għall-uffiċjali tad-detenzjoni li jinsabu taħt theddida kontinwa imma wkoll għall-komunitajiet tal-madwar. Dan l-istazzjon ta' spiss qed jirċievi ritratti u filmati li juru diversi ħarbiet ta' immigranti miċ-ċentru tal-Marsa li għalkemm uffiċjalment huwa ċentru miftuħ. Fil-verità partijiet minnhom bidlu f'ċentru tad-detenzjoni. Dan għaliex fiċ-ċentri l-oħra ma fadax post e kif sa mill-bidu tas-sena kellna aktar minn 2,100 persuna li daħlu f'Malta legalment, bil-konsegwenza li wħud minn dawn ġew trasferiti għaċ-ċentri l-oħra. Iżda minkejja dawn il-ħarbiet li diversi minnhom kienu rappurtati fil-medja jispikka s-silenzju assolut tal-awtoritajiet, inkluż il-Gvern u l-Pulizija li fl-ebda mument ma ħarġu xi tip ta' stqarrija dwar dan. Madankollu ta' min jinnota li r-rondi fil-madwar ta' ċentru tal-Marsa żdiedu bl-uffiċjali tal-Pulizija li qed jagħmlu minn kollox biex jippruvaw jikkontrollaw is-sitwazzjoni iżda jiddiskrivu s-sitwazzjoni fejn iħossuha mabbandunati mill-awtoritajiet. Persuni li tkellmu magħna spjegaw kif l-immigranti qed jiksbu aċċess fuq is-saqaf taċ-ċentru tad-detenzjoni u f'xi każi jaqbżu żewġ solari biex jispiċċaw fiż-żona li qabel kienet il-garax tal-Gvern. Din il-parti abbandunata li suppost imbena l-villaġġ tal-Karnival li għadu fi-stadju ta' tħaffir tas-sit, l-immigranti qed ikollhom aċċess għall-libertà sempliċiment billi jaqbżu grada u jerħula bil-kalma kollha lejn triq għal domoro. Is-sibt seħħet ħarba oħra għall-ħabta tal-ħamsa ta' wara nofsinhar u fid-dawl tax-xemx iżda mhux esklus l-awtoritajiet lanqas biss jafu biha. Minħabba li l-awtoritajiet qed jaħbu dawn il-ħarbiet u bl-immigranti li ħafna minnhom għadhom bla identità għax waslu f'Malta bla dokumenti, mhux magħruf kemm ħarbu immigranti fl-aħħar xhur u wis inqas kemm minnhom reġgħu inqabdu. Persuni li raw dawn il-ħarbiet iseħħu spjegaw kif din hija xi ħaġa ta' kuljum sħansitra qed iseħħu każi bil-kontra ta' immigranti li jidħlu fiċ-ċentru meta mhux suppost li jkunu hemm biex ikollhom fejn jorqdu. Dawn il-każi qed iseħħu anke minnaħa ta' triq għal domoro u d-dimajnejn kulħadd iżda ħadd m'għadu jagħti każ.